il-kuru tal-P52 huma il-persuni illi qed jiġu investigati. Fil-verità, l-inkjesta qed tieħu l-iżviluppi tagħha u ħajjiġu investigati iktar membri tal-Forzi Armati ta' Malta u qed intuhom l-assistenza through il-General Workers Union li huma nista' ngħid li huma kollha klijenti tiegħi, illi sissa bejn wieħed u ieħor tajna rappreżentazzjoni legali għal xi 45 uffiċjal tal-Forzi Armati illi huma stazzjonati fil-Maritime Squadron prinċipalment illi kienu qegħdin abbord bastimenti oħrajn illi b'xi mod kellhom x'jaqsmu f'dawn l-operazzjonijiet jew assistew ġifieri għenu lil P52 fuq il-baħar b'kwalinkwa mod possibbli. Ġifieri minn dan il-lat nixtieq nikkonferma illi u naqla l-kappell hawnhekk li General Workers Union li daħlet għal dawn in-nies għaliex li kieku ma kienux l-Union kienu jitlu fi spejjeż kbar legali u ingaġġaw li biex inkun qiegħed nirrappreżenthom. Meta tkun għamilt xogħolok sew, tkun irriskajt ħajtek f'xogħolok biex issalva ta' ħaddieħor mingħajr ma toqgħod tħares li kemm għandek paga fl-aħħar tax-xahar mingħajr ma toqgħod tħares il-min ħatħalli warajk id-dar u jiġrilek xi ħaġa bħal din hija trauma fiha nfisha. U jiena għamilt weekend sħiħ nipprova kemm jista' jkun intihom komfort il dawn in-nies għaliex fl-istess ħin li jiena qiegħed ninvestiga għal raġunijiet legali tiegħi biex inkun nista' nagħmilhom l-aqwa difiża lilhom fl-istess ħin irid intihom komfort kemm jista' jkun illi joħorġu minn din it-trauma illi bħalissa għaddejjin minnha.